Waqt intervista ma' sit Love in Malta, il-kap nazzjonalista Bernard Grech kien skorret fl-ammont ta' nies li tlaqbu kontra l-coronavirus sal-aħħar tax-xahar li għadda. Wara li d-deputat tiegħu Maria De Guara inqabdet ma tafx kemm ir-rata ta' tilqim f'pajjiżna, Bernard Grech qal li sal-aħħar ta' Jannar tlaqmu biss 12,000 persuna. Illum fl-immaniġjar hija evidenti għal darb'oħra sirna nafu li f'Jannar ġew amministrati 23,000 doża ta' tilqima tal-vaċċin tal-Covid. Iġifieri għandna sitwazzjoni fejn 12,000 ruħ ħadu l-vaċċin. Dak li qal Bernard Grech mhux minnu, anke skont ċifri uffiċjali maħruġa mill-Ministeru għas-Saħħa, hekk kif sal-aħħar ta' Jannar ingħataw aktar minn 27,000 doża, bi kważi 4,000 minnhom kienu tat-tieni doża. Dan ifisser li allura skont iċ-ċifru uffiċjali sal-aħħar ta' Jannar tlaqmu qrib l-24,000 persuna, id-doppju ta' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Saħansitra, il-ġurnalist li kienet jistaqsi ikkoreġa lil Bernard Grech. Biex ikunu iktar ċari hemm iktar minn 12,000 għax kienu inqas minn nofshom li ħadu tieni doża s'issa. Meta Bernard Grech kien mistoqsi dwar kemm jagħti punteġġ dwar il-ħidma tal-gvern waqt il-pandemija, huwa għalhekk. Jew kelli nagħti skor nagħti 6 ħalli nkun daqsxejn ħanin. Il-kap nazzjonalista għal dan meta l-ġimgħa li għaddiet ħareġ studju minn istitut fl-Awstralja li anke rrappurtat fit-Times fejn pajjiżna ġie klassifikat bħala 14-il pajjiż fid-dinja fl-amministrar tal-pandemija. Malta anke għandha l-ewwel rata ta' tilqim fost il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea, bir-rata hija saħansitra iżjed mid-doppju tal-medja Ewropea. Imbagħad meta kien mistoqsi dwar kemm jagħti punti lill-kumitat tiegħu tal-Covid, Bernard Grech reħajdeh, anke jekk dan il-kumitat kien qal li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Skott minn 1 sa 10 għax-xogħol li jagħmel il-COVID Action Team tal-PN. Mela, il-COVID Action Team tal-PN jien naħseb illi 7.5, 8. Fl-intervista ġiet diskussa wkoll il-kwistjoni tal-istazzjonijiet politiċi. Bernard Grech jammetti li l-Partit Nazzjonalista għaddu jħaddan politika kontra l-istazzjonijiet politiċi. Ċembru ta' 2019 il-PN ħaġeb dan il-policy. Tiftakru tal-demokrazija, insomma, u qed jgħid li wasal iż-żmien għal riforma fil-PBS u meta dan biex ikun iktar indipendenti, meta dan isseħħ il-partiti jistgħu jagħlqu l-istazzjonijiet politiċi. Dan il-policy għadu fis-seħħ l-ewwel nett. Mela, l-ħaġa għadu fis-seħħ għax ma biddinniex. Waqt l-istess intervista, Bernard Grech qal jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern iġib ix-xandir kif kien fi żmien Lawrence Gonzi. Kull il-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-gvern se jkun qiegħed jagħmel ħiltu kollha biex iġib il-xandir nazzjonali lura lejn normalità kif kien qabel 2013.